F'Għawdex, il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar l-importanza ta' sinerġiji interministerjali waqt li ffirmar ta' ftehim bejn il-Ministeru għal Għawdex u l-Ippjanar u l-One-Stop Shop tal-Malta Enterprise għan negozji il-Business First. F'konferenza li mmarkat is-sinerġiji ġodda fl-appoġġ lin-negozji, il-Prim Ministru Robert Abela enfasizza kif kollaborazzjonijiet bħal dawn għandhom ikunu pedament ewlieni għal viżjoni Malta 2050 u s-suċċess futur tal-pajjiż. Fil-konferenza organizzata fil-Gozo Innovation Hub fix-Xewkija sabiex timmarka l-ftehim u biex tixħed dawl fuq il-komunità tan-negozju f'Għawdex, il-Prim Ministru Robert Abela spjega kif il-fuq minn 14 miljun euro inħarġu mill-Malta Enterprise b'appoġġ għall kumpaniji f'Għawdex f'dawn l-aħħar sentejn. Permezz tal-iskema Micro Invest bejn l-2023 l-2024 ġew allokati total ta' 13 miljun euro sabiex jinkoraġixxu l-investiment u l-espansjoni tan-negozji. Dan fil-waqt li l-Gozo Transport Grant ipprovdiet 590,000 euro biex tiffaċilita l-konnettività u l-loġistika u 460,000 euro ingħataw taħt inċentivi oħra fosthom allokazzjoni ta' spazju Business Start, Invest, Smart and Sustainable Scheme u sussidji fuq il-kera. Il-Prim Ministru qal li dan kollu huwa riżultat tal-ħidma konġunta bejn l-imprenditurji ħabbrika u l-Gvern. Qal li l-MOU li ġie ffirmat bejn Business First u l-Ministeru għal Għawdex u l-Ippjanar għandu lan li jsaħħaħ il-kollaborazzjoni li minnha jgawdu n-negozji. Il-kollaborazzjoni se tiffoka fuq it-taħriġ għal ħaddiema, simplifikazzjoni tal-proċessi għan negozji bbażati f'Għawdex u l-promozzjoni tal-artiġjanat lokali. Fl-indirizz tiegħu il-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri issuġġerixxa li b'ħidma flimkien bejn iż-żewġ gżejjer nistgħu nkomplu nsaħħu l-ekonomija tal-pajjiż, naraw negozji jikbru u jinvestu fiż-żewġ gżejjer u jinħolqu aktar impjiegi b'pagi għoljin ċittadini tagħna fi xtutna stess. Il-Ministru għal Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri stqar li din il-konferenza kellha lan li jinħoloq ambjent ta' networking bejn l-entitajiet tal-Gvern u l-komunità tan-negozju f'Għawdex li tingħata aktar informazzjoni dwar x'joffri l-Gvern f'dak illi huwa appoġġ għall-investiment u li jiġu diskussi sfidi speċifiċi li jaffaċċjaw in-negozji li operaw f'Għawdex.